Fil-waqt li hawn minnu komdu jikkritika s-sitwazzjoni fil-Mediterran, ir-riżultati tal-Forzi Armati ta' Malta qed ipoġġu l-ħajja ta' ħaddieħor qabel tagħhom. Waqt laqgħa ġenerali tal-Partit fiċ-Ċentru Laburista ta' Ħażebbuġ, id-deputat mexxej Laburista għall-affarijiet tal-Partit Tony Abela faħħar lis-sultati Maltin li joħorġu fil-periklu biex isalvaw il-persuni. Tony Abela għamel referenza għal fatt li pajjiżna minn dejjem kien okkupat mill-barranin u li dan huwa perjodu ieħor fl-istorja ta' Malta. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista esprima wkoll gratitudni kbira lejn dawk li f'25 sena dejjem taw l-appoġġ tagħhom lejn il-Partit Laburista u ma ddejqux jidhru u jitkellmu. Huwa tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni li l-Gvern sab wara l-elezzjoni u qal li jammira lill-Ministri u s-Sekretarji Parlamentari li rnexxielhom isibu saqajhom f'qasir żmien. Id-deputat mexxej Laburista qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat qed jistinka biex il-proposti fil-manifest elettorali ser jitwettqu, issa biex isiru kollha jridu żmien. Ħeġġeġ ukoll lill-poplu Malti biex iressaq l-ilmenti u jikkritika għax il-Gvern għalhekk qiegħed. Tony Abela temm id-diskors tiegħu billi ringrazzja lill-Prim Ministru Joseph Muscat talli jaraf jaqra s-sinjali ta' dawn iż-żminijiet.